Sërna duat të në partit ata një program local engel me jaj Christian Busuttil. Sërna kuan në kol intervjësora dinimi li sajmis lil Indigo. Mëshet a prezentin e dejna e za propju kënda qënës li nëndu filmati u staksejnija dhe versim e soqsijet. Për vatë me ma jafshe lil Indigo, sër të i din në këtar duara din lil partit atë filmate. Mela, mini Indigo. Indigo beda pala stage name, pala solista, solo project. Il beda bej 2002-2003. Bdejt mill-ewwel nikteb biski oriġinali u nipprodiċihom ġewwa Farmhouse Studios. U f'temp ta' tlet snin u nofs, erba' snin sa 2006 l-estate l-ewwel album. Taħt l-isem Indigo Struck. Fil-fatt Struck kienet title track tal-album. Kienet ukoll ħarġet single bħalma kienu fil-fatt ħarġu d-diski l-oħrajn kollha bħala radio singles ukoll. Ġifieri bażikament Indigo huwa l-stage name tiegħi bħala solista. Indigo Dark sa jkun mbagħad huwa l-isem sħiħ meta kelli jimbat il-band miħaj iktar tard, fil-2008, fejn l-istil ta' mużika kien zviluppa u sar ftit iktar heavy u ftit iktar industrial. Staqsejna wkoll l-Indigo fuq l-influenzi tagħha l-iktar stili li sewwi anke artisti lokali u internazzjonali. Pala influenzi hemm ħafna stili u ħafna artisti u bands li kont nisma u nammira. Però pala stili biex nsemmilek ftit ismijiet malajr. Rock, heavy metal, alternative, rock u metal, industrial, rapcore, ftit psychedelic ukoll, experimental. Umbat pala bands, Static X, Rammstein, Evanescence, uħrajn, ħafna uħrajn, along those lines imma, fuq dak l-istil. Se nitkellmu issa dwar l-esperjenza li għaddejja minna fl-Ingilterra, tajjeb ngħidu li l-Indigo tinsab l-Ingilterra, u ser nistaqsuha dwar l-esperjenza li tgħix hemmhekk ukoll. Wasalt hawnhekk l-Ingilterra f'Jannar, fil-bidu ta' Jannar, għamilt il-festi ovvjament mal-familja tiegħi u bdejt is-sena ġdida, kważi tista' tgħid ħajja ġdida għax hawnhekk m'għandix familjari u ħbieb ftit ħafna kelli meta wasalt. Fiftit xhur naxxi li naħdem xogħlijiet differenti kemm fil-kamp ta' mużika wkoll f'industri oħrajn li inħobb għax on the side inħobb ħafna hospitality, catering u affarijiet hekk fejn nista' nkun kreattiva b'mod differenti u fejn nista' wkoll inkun ta' serviet lill-pubbliku. U però fil-mużika jiena xi li nagħmel ħafna affarijiet differenti. Tal-light events fejn kelli anki support acts, organizzajt kollox jiena. Ħadd sehem f'żewġ festivals ukoll fis-sajf. U kont ukoll parti minn gig night fejn kont jiena support act ta' two bands oħrajn flok bil-kontra. Naħseb 50 żmien li hemm hawnhekk irnexxieli nagħmel ħafna affarijiet, irnexxieli nagħmel ħafna ħbieb ukoll, apparti hekk bdejt proġett solo project ġdid taħt l-isem Dark Indigo Essence. U fil-fatt hawnhekk miegħi irnexxieli nagħmel ftit merchandise, għandi postcard u anki sticker Dark Indigo Essence u kombinazzjoni wkoll għandi il-badges fuqi. Għamilt ukoll badges.
U interessanti kif intlaqa għalkemm kienet xi ħaġa differenti minn tas-soltu anki għal hawnhekk għal pubbliku Ingliż u somma pubbliku internazzjonali li huwa hawnhekk l-iktar ġewwa Londra. Għalkemm kien xi ħaġa differenti, vera ntlaqa tajjeb, intogħġob ħafna bħala act dan is-solo hekk li qed nagħmel bħalissa bħala Dark Indigo Essence. Il-mużika produċejta kollha ġewwa studio. F'Mailand u kienet kollha bbażata lissa fuq covers fejn qed nagħżel singles minn bands ta' fama internazzjonali bħal The Prodigy, Marilyn Manson, Rammstein, Jamiroquai, Basement Jacks, Chemical Brothers u oħrajn. U qed nagħmel ovvjament il-verżjoni tiegħi fejn nbiddel ftit l-istruttura tad-diski, anki nbiddel ftit ftit żgħira il-vocals, ovvjament nżid u nnaqqas biex tkun iktar adattata għal dance floor, għal clubs. Dik hija l-idea tiegħi li nintertejnja n-nies ġo clubs jew festivals fejn ikollok udjenza kbira. Naf ħafna artisti lokali li jgħixu l-Ingilterra jistudjaw ukoll l-mużika hemmhekk u xtaqt nistaqsi wkoll l-Indigo jekk rajt jew intqajt ma' diversi artisti lokali. Ija, darba il-tqajt ma xi ħadd Malti li qed jistudja ġewwa skola tal-mużika ġewwa Londra. Vera kombinazzjoni kienet Music Talk fejn kellna l-Stereo Mic ikellimna dwar il-karriera tiegħu wkoll dwar l-industrija tal-mużika fuq in ġenerali. U kien hemm dan l-singer songwriter Malti, ovvjament għadu f'fażi fejn qed jistudja. U hekk però kienet vera xi ħaġa koinċidenza vera sabiħa vera konna ħadna gost anke mbagħad sirna nafu xulxin, ma konniex nafu xulxin qabel ġifieri, però ovvjament mill-aċċent indunajna li ovvjament aħna Maltin. Però dik l-unika persuna li tqajt miha kombinazzjoni, apparti hekk naf kantanta li qiegħda hawnhekk u mort nara xi gigs minn tagħha wkoll nsellmilha minn hawnhekk just in case xi darba tara dan il-filmat Sophie da Battista u l-familja tagħha wkoll. Però dak ftit li xejn tista' tgħid u fil-fatt kull fejn immur għax qed naħdem f'ħafna postijiet differenti kemm bħala fix-xena ta' mużika anke fix-xena tal-catering, kulħadd jgħid li inti l-ewwel persuna li qed niltaqa' magħha minn Malta. Jiena naħseb li għalkemm hawn ħafna Maltin ġewwa Londra u anke forsi l-kumplement tal-Ingilterra, però m'hemmx daqstant ammont kbir forsi daqs nazzjonalitajiet oħrajn. U ovvjament in-nies forsi jkunu każijiet rari li jiltaqgħu mal-Maltin. Huwa importanti ħafna li tkompli wkoll bil-gigs tiegħek anke li tgħix barra minn Malta. Fil-fatt saqsejt lill-Indigo l-atmosfera tal-gigs barra minn pajjiżna kif tkun, kif tħossama li tara dawk in-nies kollha qudiema. Għawek pala festivals u wing events tista' tgħid kuljum isiru mit-tnejn sal-ħadd f'varji postijiet differenti. U għaw xena fejn tista' tmur tara kull tip ta' stil ta' mużika. U għalija u avantaġġ għaliex ix-xena ta' metal hija kbira. Tal-industrial mhux daqstant. U dik hija ovvjament il-stil favorit tiegħi, però naħseb jiena madwar id-dinja kollha huwa fil-minoranza l-industrial, ġifieri mhuwiex sorpriża għalija, ma naħdix daqshekk ħażin. Però ix-xena tal-metal hija saħħitha ħafna hawnhekk u kif għatlek mit-tnejn sal-ħadd jorganizzaw gigs, concerts, festivals.
Dejjem hemm fejn tmur jekk trid, tista' toħroġ kuljum. U ovvjament bħalma saqsejtni l-udjenza dejjem tkun tajba, tista' tgħid jekk ikun organizzazzjoni kbira ħnejdu hekk għax ikun event żgħar bħalma kont nagħmel bħalma ġieli organizzajt jiena matul din is-sena. Ovvjament tiddependi minn kemm nies taf, jew kemm irna xilek tagħmel promozzjoni qabel, jew kemm irna xilek tagħmel ħbieb sa dan it-tant, kemm għandek nies li jiffollowjaw kif jistgħu lest li jittravjaw u jiġu jarawk. Però once li tkun qiegħed festival jew xi ħaġa organizzata minn kumpanija, you know, mod kbir, dejjem għandek udjenza garantita, udjenza tajba. Saqsejt ukoll lill-indukow jekk għandi s-support minn diversi barranin u anke minn Malta bil-post li titfgħu wkoll kontinwament fuq Facebook u anke mill-medja soċjali. Saqsejni hekk u għadna propju din ir-risposta. Mela, bħala support minn nies saqsejni Maltin u barranin. Minn nies Maltin ovvjament ġew Malta kelli ħafna support. Għawek u koll għasem ftit nis li interessomx qed nagħmlu ġiri saqsuni u hekk. Però jiena naħseb illi once li timmuvja minn postalli uħor l-affarijiet inbidlu daqsxejn għalfens li tkun ħallejt warajk. Mbagħad bin-naħa l-oħra support mill-barranin, anki meta kont għadni Malta, kelli ħafna diġà fans barranin. U għawek, once li tkun għedha għawek, kulħadd speċi ta' jsaqsik meta ħadamel il-gig li jmiss, l-event li jmiss. Kella ħafna nies li sirt nafhom kamilli li wasalt għawek u ġew jarawni u jiltaqgħu miegħi. Le, nisab kontenta mill-feedback ukoll qed nirċievi mill-udjenza slash fans ħbieb ġodda barranin. Ovvjament minn Maltin kif għadd ma tantx jistgħu jżommu daqshekk kuntatt, però hemm ħafna li baqgħu interessati. Fl-istess waqt l-Indigo kellha ċans li toħroġ klett albums differenti u fi fatt saqsejta dwar aktar informazzjoni dwar dawn l-albums. Ija, l-ewwel album kif semmejt l-ewwel kien fi 2006. It-tieni album ħareġ fi 2010 u kien jismu These Are The Roots fejn kelli il-band format. U t-tielet album ħareġ fi 2012/13 għax imbagħad l-ewwel ħriġtu Malta biss imbagħad għamilt international release online. U kien jismu All That Remains għal-mument kważi nsejt. Però dak it-tielet album, l-aħħar album, inħadem bejn tnejn, bejni u bejn il-kitarrist David De Pasquale nsellimlu minn hawnhekk li vera għamilna xogħol tajjeb ħafna flimkien. Ħadem ħafna wkoll hu għall-album. Huwa fil-fatt ukoll kien recording engineer anki wkoll tat-tieni album. U ninsab kontenta ħafna bil-materjal tat-tielet album. Mod speċjali, għax irna xxieli noħloq formula aħjar minn ta' qabila bħala stil għall-industry meta li kont qed nipprova nilħaq. U ma kollha diski qabbit, ġifieri nexxieli wkoll inżomm dik l-enerġija għaddejja fejn dak li jkun jista' wkoll anki jisfen jekk irid mal-mużika, mhijiex di mużika depressanti laqas xi anzi vera pożittiva. Però għadni qed infittex record label li tista' tagħmel li release internazzjonali kif suppost. Ġifieri l-tieni u laqas it-tielet album għadhom ma ġew issajnjati. Nemmen illi bil-mod il-mod tasal. Għandi ftit kontatti li huma verament importanti, naħatal Universal u Spine Farm Records, u suppost forsi sassena id-dieħla
ikolli xi ħaġa assajnjata. Naħseb ħafna minnkom tiftakru permezz tal-single Scarecrow. Kienet suċċess u kellha ċans Indigo li tagħmel release oħra ta' din is-single, tagħmel re-release ta' din is-single. Saħna nsaqsuha wkoll dwar kif tħajret li terġa' tagħmel re-release ta' dan il-music video li se naraw minn hawn ftit ieħor. Single Scarecrow erġajt għamilt re-release tagħha issa minħabba li l-ewwel album Indigo Struck għamilt digital re-release tiegħu għax meta kien ħareġ fil-2006 ħareġ biss physical u Malta. Peress li kien mar tajjeb ħafna fuq Radio Malti u kelli wkoll ċertu feedback fuq ċertu singles li kienu diġà ħarġu online fuq YouTube u sajt oħrajn minn iżbaranin, iddeċidejt li nagħmel digital full-length re-release tal-album fejn in-nies jistgħu jixtruh online literalment bid-download. Flimkien ma dak il-release tal-album, iddeċidejt li nagħmel re-release tal-video fuq il-YouTube channel personali tiegħi bħala Indigo Dark Xejk. Bażikament dik hi l-affari li iddeċidejt li noħroġ nerġa' single Scarecrow minħabba ir-release tal-album biex inkun nista' ovvjament dak li jkun ma jistax joħroġ album bad ma joħroġ is-singles ma tinti tagħmel release tal-album saw jekk hija re-release jew l-ewwel darba li qed tirrelisja tissapportja r-release tiegħu u l-pubbliċità tiegħu bis-singles u Scarecrow sissa kienet l-unika waħda li ħarġet. Minn dak iż-żmien law ma rġajtx ir single oħra għal fatt li qed naħdem biex nagħmel licensing u placements tal-mużika mill-ewwel u t-tieni album. Iltqajt ma' persuna li jaħdem ma' kumpanija fejn hemm involuti anki ħafna kumpaniji oħrajn Amerikani. U hopefully ikolli xi song jew xi film jew xi advert jew xi video game affarijiet insomma ta' dal ġeneru fejn mhux qed tkun qiegħed tirrelisja s-single bħala single taħdem ismek imma tkun qiegħed tipplacehom films, video games jew adverts u affarijiet. Se naraw issa fost orajn il-release tal-music video mingħand Indigo u Scarecrow. Don't you Yeah.
Waqt li kont nitkellem ma' Indigo staqsejta wkoll dwar kif x'involva dan il-music video għax kien fih ħafna xogħol kif stajna ninnutaw diversi shots minn diversi postijiet differenti u staqsejta fuq hekk. Music video ta' Scarecrow kien l-ewwel music video li għamilt. Meta ngħid l-ewwel music video li għamilt literalment għamiltu jiena kemm fejn titħol scripts, storyboards, kostumi, locations, plotting ta' xeni, skont il-locations, il-concept, direzzjoni tal-filming, direzzjoni tal-editing, ħadd ħsieb kollox jiena bażikament sal-aħħar ħlief il-hands-on filming u l-hands-on editing. Kienet esperjenza vera vera partikolari, esperjenza ma nafx, speċjali, ma nafx kif nista' naqbad nispjega. Kienet ovvjament l-ewwel darba, mbagħad meta għamilt it-tieni, t-tielet, ir-raba' għandi sebab kollox dum il-ġurnata. Tnejn minnhom għadhom mhumiex irrelisjati u fil-fatt għandi idea li nirrelisjhom iktar tard mhux għal issa, fil-fatt ġejjin mit-tielet album. Kull darba li għamilt music video mbagħad iktar tard l-affarijiet tibda tidrom iktar, you know, tiġi xi ħaġa iktar easy u temmen li fil-kapaċitajiet tiegħek li tista' tagħmilha. Però l-ewwel wieħed Scarecrow kien nispjegaħ bħala music video grandiose fejn kelli anki location tat-Torri l-Aħmar ġewwa l-Mellieħa u lokazzjonijiet oħrajn vera partikolari. U kienu wkoll ngħaddi rimarka l-iktar music video expensive tista' li għamilt. U għalhekk fil-fatt nista' nerġa' nsejjaħlu music video grandiose. Li għalkemm għadda żmien minn fuq u rġajt għamilt release tiegħu kelli feedback ħafna tajba rġajt meta għamilt re-release fuq il-YouTube channel tiegħi personali. Kif qed intaraw bħalissa tinaraw partijiet mill-music video Not the End. U kif qed innaraw biċċiet minn dan il-music video ser tispjegana aktar dwar din is-single u dwar dan il-music video l-istess Indigo. Ekku, fil-fatt Not the End intaza biex jidher din intervista u Not the End kien it-tielet music video li għamilt. Kien vera involu ħafna xogħol dan il-music video għaliex kelli 11 locations u 11 lokazzjoni u 14 spots differenti. Eżempju location minnhom użajt flat spots li kienet rikazli fejn hemm il-Mediterranean Film Studios. Lokazzjoni oħrajn madwar Malta, Madlena u postijiet oħrajn. U vera kien fih ħafna xogħol għax kelli xi disa kostumi differenti, kif diġa 11 location, 14 postijiet differenti. U għal darba oħra għamil kollox jiena. Sew tajjiet il-locations, il-plotting tax-xeni, il-script, il-kostumi, anki sant, ħansi tranki, xaru make-up, kulma kelli żewġ hairdressing appointments fejn nagħmel il-bażi u mbagħad inkompli nikkrea il-komplement jiena. Kelli ftit għajnuna mhux ħażin fil-fatt nawet nirringrazzjaru dejjem it-tim tal-Ira Productions li kien il-persuna li ffilmja u produċċa kien li għajla l-music video at the end. Fejn kellu kru vera tajjeb, kien hemm xi ħames nies magħna jgħinuna dak li kellna bżonn. Not the end huwa film music video ieħor bomba fuq il-level ta' Scarecrow.
naħseb huma żewġ music videos verament importanti u nixtieq li ma nistix ngħid li jieħreġ minn tieni album minn These Are the Roots ma' The End. Xtaqt issa aktar informazzjoni dwar kummenti. Diversi nies jeżgur li kull artist jiġifi ħafna kummenti kostruttivi. U fuq hekk staqsejt lil Indigo, il-kummenti jgħinuk? Kummenti kostruttivi dejjem ħajġu apprezzati għax nies li jkunu onesti u jikkommentaw jew komplementaw b'mod onest u b'mod pożittiv jew kostruttiv ħajdu hekk. Hija xi ħaġa li aħna l-artisti għandna bżonn. Meta xi ħadd jikkummenta b'mod distruttiv dejjem ħatħossok ftit ħażin, anki jekk forsi ma jkunux qegħdin jgħidu l-verità jew ikunu qed jagħtu opinjoni li ma tagħmilx sens. Għax ovvjament ma jkunux jifmu fuq dak il-ġeneru ta' mużika li tkun qed tagħmel. Biss jiena kuljum ikolli idejat ġodda ta' xi rrid nagħmel. Ġifieri bil-kummenti u mingħajr il-kummenti tista' tgħid li jiena ġo għandi pjanijiet għal 5 snin u 10 snin li ġejjin u dejjem nagħmel inkompli naħdem u nagħmel xi ħaġa ġdida. Tista' tgħid jiġifieri għandha ħafna ambizzjoni u idejat għall-futur. Fadal aħħar ftit minuti ma' b'intervista li qegħdin nagħmlu ma' Indigo. U issa ser tgħidilna l-pjanijiet li għandha proprju fl-Ingilterra u anke forsi anke f'Malta fil-futur qarib. Minn ħafna pjanijiet nista' nsemmi wieħed, ma diġa semmej Dark Indigo Essence. Nixtieq li s-sena d-dieħla ikolli ħafna spots festivals kbar. Ovvjament nibda mill-Ingilterra u forsi s-sena ta' wara nkun nistgħu wkoll indur pajjiżi oħrajn. Indigo issa se tgħidilna aktar informazzjoni dwar x'taħseb kif għaddejja l-mużika lokali. Għandna ħafna artisti tajbin Maltin u se tgħidilna wkoll l-opinjoni tagħhom. Fl-istess ħin se tgħidilna aktar informazzjoni fejn dak li jkun jista' jidħol fil-social media u tkun tistgħu tiksbu aktar informazzjoni dwar Indigo. Il-mużika lokali naħseb li hija xi ħaġa b'saħħitha ħafna. Minn forsi 10 snin ilu law kien hemm ħafna artisti li żgħażagħ li jesperimentaw bistili differenti mhux daqstant tas-soltu. Jiena stess fil-fatt kont involuta fi proġetti differenti, nista' nsemmi minn hawnhekk Tribali, IQ, D Muffin, Sigo u artisti oħrajn li għamilt kollaborazzjonijiet magħhom. U nemmen li hemm futur, però naħseb li wieħed irid jipprova joħloq channel biex ikun jista' jimmarketja l-produzzjonijiet tiegħu barra minn Malta, naħseb hija xi ħaġa importanti ħafna. Fuq Facebook hemm Indigo Dark Psych għandi fan page, Dark Indigo Essence hemm fan page ukoll. profile tajjeb ukoll reverbnation.com fejn dak li jkun jista' jfittex ukoll Indigo Dark Psych, INDIGODARKPSYCH. Bħalissa website personali m'għandix, però qed naħdem fuqha forsi jkolli wkoll waħda ta' għal Dark Indigo Essence. U għal min ikun irid jixtri r-release ta' Indigo Struck cdbaby.com ovvjament jittajpjaw Indigo Struck. Mela, dik kienet intervista interessanti wara ma' Indigo, intervista li kienet kemmxejn differenti, sotu jkolli guest ma' ġenbi, ma' kena ċans li namlu din intervista ma' Indigo kif bħalissa qiegħda tgħix l-Ingilterra. Jien wasat fit-tmiem ta' programm ieħor Local Angle li mija Christian Busuttil, jiena neġa' nkun magħkom issa ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor
fejn ikonna aktar intervisti ma' diversi artisti lokali. Nix nirgassa fosorajn l-direttur ta' dan il-programm li Charles Sajt, kif kol l-direzzjoni ta' Xejk, grazzi li l-sponsors personali tiegħi. Nix nirgassja fosorajn l-serju tal-Bertu Raħa Ġdid li jiprovduri ħwejjeġ għal kull programm u nirgrazzja li l-Kris Mifsud minn Mafka Dressing ta' Santa Venera li bħal dejjem jirranġali xari għal kull programm li konna fuq dal-istazzjon. Nixin il-rgassjakom u jina sernala bl-axar music video għallum bil-diska ġdida minnant 40 Days of Rain. Dawn jirġaw jirritornaw music video li ħareġ madwar ġimatejn ilu. Is-single ġdida tagħhom jisima Stay, music video vera professjonali li sernarawh issa fit-tmiem ta' dan il-programm. Nirgassjakom, ciao ciao!